Charles Manjon huwa ċ-Chairman il-ġdid tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Manjon, nutar b'esperjenza twila fil-ħajja pubblika, serva wkoll bħala Chairman tal-Enemalta u nħatar mill-Gvern li ħabbar il-Bord tad-Direttur il-ġdid tal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ringrazzja lil Marja Mikallef li mexxiet lill-kumpanija fl-aħħar snin u qal li hija pprovdiet mexxija importanti fi żminijiet diffiċli biex issa hemm il-bażi biex il-Linja Nazzjonali tal-Ajru tgħix fi żmien kompetittiv. Ray Sladen se jkun id-Deputat Chairman, bil-membri l-oħra tal-Bord se jkunu Joseph Gazan, Katrina Borġ Cardona, Jonathan Sherry, Tanya Brown, Alex Ċiberras u Rita Sammut. Andrea Borġ huwa segretarju tal-Bord. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li jinsab iħares il-qoddim biex jaħdem mal-Bord tad-Diretturi fil-fażi li jmiss tat-trasformazzjoni fl-Air Malta. Il-Ministru Mizzi kellu wkoll kliem ta' ħajr għall-President Emeritu Giorgia Bela li offri s-servizzi tiegħu bilan li jkunu faċilitati d-diskussjonijiet mal-ħaddiema. Diskussjonijiet li se jibqa' involut fihom f'ħidma mill-qrib mal-Bord il-ġdid.